again, jekk inti ġenwinament għandek li tikkontribwixxi għal pajjiż, daw l-affarijiet, inti taf, deep inside, inti taf li għalkemm forsi vera il-dak li jkun minċet ittieħ dak li jixtieq. Bħal kull missier huwom responsabbli, illu lieda, ma tihomx dak kollu li tixtieq. Imma għax taf li in the long term ħaj gawdi. Ġifieri inti meta bniedem jgħid isma' studja, isma' tonfoqx ħafna flus. Ibża lihom, inti dak li ħalqek. Imma inti taf li jekk iridlek il-ġid dak li jkun. In-naqra sagrifiċċju li għatagħmel ħaj waslek għal. Naħseb bil-konverzazzjoni konna jew inti kienet l-ewwel tema li qed ġiet diskussa f'dal podcast meta bdejna bil-podcast ma' missieri. Fuq li l-partiti jisom ġenituri qed jikkompetu ma' xulxin għax iddivorzjaw u rridu jaraw min ħajfissa titfal l-aktar. Hemmhekk fejn it-tfal ibatu immens. U fej jitħarbtu. Ġifieri met inti taf għax ibbat it-tfal u hawnhekk inti għad li l-poplu xirid. It-tfal huma intelligenti biżejjed, ġifieri daw li jgħidu għax l-elettorat joranda kif ivvota. Kemm jora. Le, l-elettorat ma nistgħux id-demokrazija ngħidu. Meta r-riżultat jaqblinna, il-lestra rajtu il-poplu fim. U meta ma jaqblinniex daw kollha ċwieċ, bħal dak it-tifel jew it-tifla li qed jara dik is-sitwazzjoni, hemm tfal li jgħidu jaħasra għodu fl-imkien. U hemm tfal rajġ bejn issa. Meta ħammur għand il-papa. Mela tlaqna.